200 karus tal-famuż Piggy Bank tal-Istrina inġabru mill-iskejjel primarji u sekondarji madwar il-Gżejjer Maltin fisem il-kampanja Mit-tfal b'Solidarjetà. Il-kampanja hija frott kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund u Bank of Valletta Bris l-Istrina. Nar l-erba' kien it-tielet jum tal-att tal-muniti mill-volontira taż-żewġ entitajiet. Waqt żjara mill-President Marie-Louise Colejro Preka u żewġa Edgar Preka intqal li din hija l-aħħar fażi tal-kampanja li tinsab fit-12 sena tagħha qabel ma s-somma finali tkun ippreżentata waqt l-istrina tas-26 ta' Diċembru. Il-President spjegat li dik hija ġabra ġenwina sforz l-innoċenza ta' tfal Maltin, tfal li mill-ftit li jkollhom xorta jaħsbu fil-bżonnijiet ta' ħaddieħor. Qalet li dan il-ġest jisma' daqs l-ikbar donazzjoni minn kumpaniji kbar oħra. Matilda Balzan, il-koordinatur tal-kampanja, spjegat kif din is-sena ħasbu biex il-ġabra tkun iktar pjaċevoli għat-tfal. Kapijiet tal-iskola jorganizzaw attività biex bekk pereżempju jinnaf jagħmlu salad day jew pizza day jew muffin whatever. U it-tfal iġibu l-flus u mbagħad dawk il-flus jintefgħu fil-piggy bank biex bekk anki it-tfal infushom ikunu qed iħossuhom li huma qed jipparteċipaw ukoll f'dan il-ġbir għall-istrina. Balzan qalet li flimkien mas-Sur Preka żaret 30 skola, żjarat fejn pasnin ta' qabel it-tfal tal-iskejjel qatt ma żammew lura milli jagħtu dik ix-xi ħaġa żgħira. Meta tmur tieħu gost pereżempju tinnota anki ħafna valuri fost it-tfal illi huma konxi li hemm barra hemm tfal bħalhom illi huma morda jew inkella li għandhom bżonn għandhom nuqqasijiet materjali pereżempju, allura jħossu li jridu jagħtu biex jgħinu lil daw it-tfal sħabhom. Fl-aħħar kampanja nġabru madwar 81,000 euro mill-iskejjel u meta staqsejnija jekk taspirax li ċ-ċifra tintlaħaqx din is-sena, Balzan wiġbetek. Ma naħsibx li ħanilħuha dik iċ-ċifra għax is-sena l-oħra kellna affarijiet oħra pereżempju ta' skola sajf. Konna qassamna l-piggies id-darba l-oħra wkoll, allura somma sostanzjali li mhux se tkun inkluża fiha dis-sena. Xorta għamlu l-attivitajiet tagħhom, skola sajf, xorta ħajppreżentaw il-flus li ġabru ġifieri ma mhux se tkun parti mill-kampanja tal-Piggy Bank.